Bħaż-żabbar il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li Lawrence Gunzi għamel issa aktar minn 100 jum mingħajr ma ħavvot fil-Parlament għaliex ma jridx jiffaċċja r-realtà. it-test tagħha jrid ikun il-konsistenza. Kemm dan il-gvern kapaċi b'mod konsistenti mill-bankijiet tiegħu jirbaħ vot wara l-ieħor fil-Parlament. Lawrence Gunzi qed jibqa' granfat ma' siġġu tal-poter jipprova jirbaħ aktar żmien biex permezz ta' sistema ta' klijentaliżmu iwiegħed affarijiet li fl-aħħar mill-aħħar ma jaslu qatt. Stejjer li diġà rajnihom qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. B'referenza ċara l Richard Kakija Caruana, Joseph Muscat qal li dan huwa l-bniedem li jmexxi l-klikka ta' Gonzi PN u li ilu 25 sena sħaħ jilab minn wara l-kwinti. Il-Partit Laburista iżda mhux se jaċċetta aktar sistema parallela ta' poter għaliex f'demokrazija ħadd ma huwa akbar mill-poplu. Il-Parlament u l-poplu jinsab fuq kulħadd u ħanaraw li dik ir-regola demokratika tinżamm għal kulħadd. Joseph Muscat saħaq li l-oppożizzjoni hija waħda b'saħħitha li qed tiddetta l-aġenda parlamentari tal-Gvern. Semma lill-Ministru Carmen Bonnici u qal li dan baqa' siket quddiem il-kwistjoni tal-iżbalji fl-atti tal-akkużi ta' persuni li tresqu l-qorti. Joseph Muscat qal li jinsab konvint li l-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista jinsab fuq in-naħa tajba tal-istorja. Il-jiem u ġimgħat li ġejjin ħajkunu qegħdin jiffaċċjawna żminijiet ta' prova, żminijiet diffiċli fejn it-triq għadha għat-tela.